Mela, insellem kull min qiegħed jisma' jew jara din ix-xandira. Illum it-Tlieta, 25 ta' Mejju 2021, jien Adrian Grima nilqakom għal din l-intervista mar-riċerkatur magħruf Malti-Awstraljan Mark Caruana dwar l-istejjer li sema' mingħand l-ewwel Emigranti Maltin fl-Awstralja. Il-ħin f'Malta bħalissa huwa d-9 skorruti, d-9 ta' filgħodu waqt li f'Sydney il-ħin huwa l-5 ta' wara nofsinhar. Grazzi talli ilqajt din l-istedina tagħna sur Mark Caruana. Konna ppjanajna li din it-taħdita fil-fatt issir wiċċ in wiċċ fil-bini tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta s-sena l-oħra, imma minħabba l-pandemija kellna naturalment inbidlu l-pjanijiet tagħna. Din it-taħdita hija parti mill-proġett ta' tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Dan huwa proġett li sa wasal fil-5 sena tiegħu. Mark Caruana ħadem għal dawn l-aħħar 40 sena tista' tgħid jekk mhux iżjed fil-qasam tal-istorja orali. Jiġifieri il-proċess li permezz tiegħu nitgħallmu mingħand dawk in-nies li jkunu sawru huma l-istorja. Speċjalment l-istorja soċjali u l-esperjenzi u l-emozzjonijiet tagħhom. L-istorja tal-emigrazzjoni Maltija fl-Awstralja inti ġbarta Mark l-aktar mhux mill-kotba, il-gazzetti u d-dokumenti imma minn fhom l-ewwel emigranti f'għamla ta' intervista strutturata fuq każetti jew fuq video bil-Malti u bl-Ingliż. Mela, x'jiftakru dawk li ssettiljaw f'art stranġiera, x'diffikultajiet kellhom jelbu, għaliex telqu minn Malta? Kien il-faqar li ġielhom jitilqu? Semmaw affarijiet sbieħ dwar l-Awstralja qabel ma telqu? Kellhom min jilqagħhom meta waslu? Minnaħa l-oħra, ġifieri dik li hija l-parti tal-istorja orali li huwa l-istorja orali hija l-qasam ta' speċjalizzazzjoni ta' Mark Caruana. Minnaħa l-oħra l-proġett tagħna dwar it-tradizzjoni orali u aktar dwar kif elementi tal-lingwa jew tal-lingwaġġ jgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra bil-fom. It-tradizzjoni orali u l-istorja orali immissu ma' xulxin, imma naturalment mhumiex l-istess ħaġa. Għalkemm stedinna lis-Sur Caruana biex jitkellem l-aktar dwar id-dimensjoni orali tar-riċerka tiegħu, nixtieq nibda Mark billi nitolbok tagħtina idea ġenerali tal-istorja tal-emigrazzjoni Maltija fl-Awstralja f'dawn l-aħħar 200 sena. Mela jidher li l-ewwel emigranti Maltin fl-Awstralja kienu fil-fatt ħabsin. Imbagħad fi żmien it-tiftix għaddeb f'nofs is-seklu 19 il-Gold Rush. Ħafna migranti waslu l-Awstralja b'mod klandestin jew irregolari, inti użajt li l-espressjoni ftit ilu aħna nippreparaw maħrubin u ma daw l-espressjonijiet li interessawna fit-taħdita tal-lum. Moħbijin fl-istiva ta' xi vapur jew membri tal-ekwipaġġ ta' xi vapur li ħarbu minn fuqu u bdew ħajja ġdida fil-kontinent Awstraljan. L-ewwel emigranti Maltin, mela, meta waslu l-Awstralja, Mark? Well, kif għadt inti, l-ewwel kienu xi ħabsin fl-1811. L-ewwel evidenza dokumentata hija ta' ċertu Antonio Azzopardi li mar Melbourne fl-1838. Baqa' Melbourne, għamel suċċess, wara ftit ġab il xi ħadd tal-familja tiegħu u kien fil-Gold Rush għaliex il-post fejn kien hemm id-deb. Imma dak iż-żmien meta nitkellmu 1800 l-qoddim kienu individwi, ma kienx grupp organizzat. Issa billi Malta kien hemm il-faqar, uħud minnhom kienu jimbarkaw u mbagħad jibqgħu l-art. Jiġifieri kienet komuni.
mhux mal-Maltin biex anke l-Ingliżi kienu jagħmlu hekk. Anzi l-Ingliżi kienu jippretendu l-Awstralja is Mother England u għandhom kważi dritt ukoll. Imma jiġifieri sforz il-faqar u pereżempju ċertu irħula ngħidu aħna dawk minn Għawdex, speċjalment minn Nadur, mill-Qala, mix-Xewkija, minn Għajsilem, dawk kienu baħrin, seamen, jiġifieri, u kienu jimbarkaw fuq Merchant Navy, hekk il-vapur jkun ġej l-Awstralja jew New Zealand jinżlu l-art u insomma, sibu x-xogħol U jibqgħu hemm. u jibqgħu hemm. Speċjalment jekk iżżewġu xi waħda Awstraljana, rabbu familja mbagħad jibqgħu hawn żgur. Imma ġifieri kienu jagħmlu hekk. Mbagħad fl-1883 kien l-ewwel grupp organizzat ta' emigranti ġew fuq kuntratt ta' 5 snin biex jaqtaw il-kejn North Queensland u dak kien hemm 70 u kien hemm 9 li kienu li tgħidulhom klandestini, jiġifieri kienu stowaways, kienu maħrubin. Daka kien falliment, kien esperiment biex għax Malta kellha popolazzjoni żejda. Allora l-emigrazzjoni kienet meqjusa bħala safety valve, jiġifieri, u imma ma kienx ippjanat tajjeb għaliex ġew fi żmien illi il-tuħ tal-kejn kien kważi spiċċa. Mbagħad hemm 6 xhur bla xogħol, slack, jiġifieri, u dawn mbagħad telqu marru Sydney u ġmu insomma. Mbagħad kien hemm it-tieni grupp 1885 dak kien organizzat aħjar għax dawk telqu f'April u l-istaġun tal-tuħ tal-kejn jibda isu f'Ġunju sal-miliet. Jiġifieri. Imma dak ma stajtx id-dokument l-embarkation list għal xi raġuni mhix qiegħda hemm u daka billi titħares lill-emigrazzjoni fis-sfond politiku ta' dak iż-żmien. Kien hemm l-imperjalisti li jridu li l-Maltin isifru il-pajjiżi fejn hemm l-Ingliżi. Mbagħad kien hemm it-tradizzjonalisti li jmorru fl-ixtut tal-Mediterran, Tunis, l-Eġittu u hekk jiġifieri. U dal-vapur salpa matul il-lejl u ħadd ma jaf xejn u ma fhimx dokumentazzjoni. Biss fuqu kien hemm kappellan kapuċċin u mitfun u għandek inti Adrian għidna ħafna wkoll. Kien hemm 80 fuq. Provide. Well, ma nixxilekx għax naħseb li billi dawna xi l-kaptan kien jaqbillu jabbi iżjed għaliex għalih jaqla aktar flus u kien jiġi jaqgħu jqum jiġifieri minn daw ma niżel xejn, ma niżilx rekord, jiġifieri ma nistax dan. Imma mbagħad l-emigrazzjoni fis-seklu 18 beda fl-1912. Hemmhekk żdied sewwa ġew xi 400 u baqa' jiżdied sa-1916 u mbagħad inqala inċident magħruf bħala Maltin ta' New Caledonia li ma ħallewhomx jiżbarkaw u ħaduhom New Caledonia ġew fi żmien il-conscription, fi żmien il-leva. U mbagħad fl-20 bdew jiġu ħafna mid-dockyard fil-kuntest tas-7 Ġunju kien hemm ħafna qatt Malta u ħafna mid-dockyard tilfu x-xogħol u dak ġew mhux nies bla skola bħal ta' qabilhom, kienu tradesmen, kellhom min kien boilermaker, fitter and turner, jiġifieri. U mbagħad fit-tletinijiet beda d-depression, id-depression u mbagħad kien awqat kbir u fin-1930s iktar irritornaw milli ġew. U mbagħad matul il-gwerra migrazzjoni ma kienx hemm illa għaliex kien hemm nuqqas ta' vapuri
Mbagħad l-ewwel vapur ta' wara t-tieni gwerra kien fi nhar 1946. Ġifieri. Mbagħad fl-1948 sar ftehim bejn Malta u l-Awstralja li jiġu bl-10 liri. Explicit Passage Agreement, u dak benefikaw 66,000 li kienet għajnuna kbira għaliex 10 liri, it-tfal 5 liri, jiġifieri, u bdew jiġu mass migration, bil-Malti jgħidu emigrazzjoni bil-goff. Għaliex vapur kien ikollu fuq l-1000 qed nara l-gwida hemmhekk, gwida kif inti? Right. Dak bdew jiġu vapur kien ikun hemm jiġu xi żewġ vapuri tlieta, qed tifhem. Mbagħad l-emigrazzjoni wafqet f'nofs it-tmeninijiet. Illum qegħdin jemigraw kważi xejn. Tant ma jemigrawx li laqqas l-istatistika ma jżommu hemm miktub negligible. Jiġifieri l-emigrazzjoni ilha wieqfa fuq 30 sena. Il-komunità Maltija qed tixjieħ, qed tonqos. Għal kull Malti emigrant illum hemm 4 li twildu l-Awstralja. Dana tkun taf jekk tisma' aħbarijiet u miet xi ħadd. Miet it-tali ħallew jibkuhom 7 tfal, 15 tfal ta' tfal, 6 tfal ta' tfal ta' tfal. Jiġifieri llum qegħdin fir-raba' u l-5 ġenerazzjoni. Dawk aktarx li jitkellmu bl-Ingliż u ħut jifhmu bil-Malti imma il-Malti diffiċli żommu għaliex il-lingwa ma tistax titgħallemha f'ġo faku. L-ambjent m'hemmx, speċjalment meta jmutu n-nanniet u mbagħad dan il-motivazzjoni tispiċċa ftit jew u xejn. Innaħseb il-lingwa tispiċċa li jifdal li jidentifikana huwa l-kunjom, għax il-kunjom sakemm ma jinbidilx, insomma l-kunjom jidentifika. U mbagħad storja orali, fis-sens illi fil-familja minn ġenerazzjoni għal oħra jgħidulhom illi our people came from Malta. Allora jafu li l-antenati ġew minn Malta. Imma mbagħad minn Malta u tminnaqqas biss jafu. Imma dik hija parti mill-integrazzjoni tal-poplu Malti fl-Awstralja li mhix ħaġa ħażina għaliex kieku ma nintegrawx għal ħaġ kollha mmorru lura Malta. Jiġifieri li tintegraw ma tajjeb ukoll. Mark, semmejt il-Maltin li ħadmu fil-kannamieli li kienu jaqtaw il-kannamiela. Dik l-istorja tal-ħaddiema, inti naturalment probabbilment ma lħaqx emigranti meta bdejt intervista lil Maltin illi kienu ħadmu fil-kannamieli, nassumi jiena. Il-ħadd. Tista' tgħidilna hekk? Jiena bdejt fil-1982 u kien hawn il-tuħ tal-kejn waqaf isu fl-aħħar tas-sittinijiet u mbagħad ġie mekkanizzat. Imma qabel kien ikun bidejn. Baqa' ejja, illum jaqtawhom bil-magni, insomma bil-tractors u hekk. U Queensland fejn jikber il-kejn, għax il-kejn ma jikbirx Melbourne, jikber fejn hemm is-sħana. Queensland kien l-iktar stat li kienu jemigraw. Għal-bidu qed ngħid, jiġifieri, għal-bidu kienu jmorru Queensland, issa x-xogħol tal-kejn huwa xogħol tal-batija kbira, batija kbira. Għandek 6 xhur, taqta' l-kejn, u mbagħad trid terfa' fuq spallejk, titla' mas-sellun, titfgħu ġol fil-lokomotiva fejn hemm il-linja tat-trejn.
kien xogħol ta' tbatija, però il-ħlas kien tajjeb, kien jagħmlu l-flus. Il-paga kienet tajba, kien hemm il-union li kienet tesisti, jagħmlu 6 xhur, mbagħad għandek 6 xhur, però wieqaf sakemm jerġgħu jiżiraw u sakemm jitla'. Ma dak kien l-ewwel xogħol tal-Maltin, però l-Maltin ħadmu fl-iktar xogħol ibes li l-Awstralja ma jridux jagħmlu. U jiena nara rifless anke Malta. Jiena meta kont Malta 10 snin ilu. Illum it-tfal Maltin ħafna minnhom imorru l-università jridu jaħdmu fl-uffiċċju. Jiena pereżempju fejn kien noqgħod jien min jiġbor iż-żibel kien wieħed mill-Afrika. Fit-triq tiegħek inti bini ta' 7 solari u nisma' ħaddiema hemm jitkellmu bis-Serbien, jiġifieri. Illum ċertu xogħol ta' kostruzzjoni jew illum il-Maltin ta' Malta nifhimha jien mhux ħajmorru jaħdmu fil-barriera. Imma dawn ir-refuġjati u dawn speċjalment mill-Afrika dak ix-xogħol ma jitlobx skola kbira, ma jitlob xogħol ibes. U l-istess l-Awstralja, Maltin kienu jagħmlu jibnu l-linji ta' trejn, jaħdmu fil-minieri, Tasmania, Broken Hill. Guido, għajdli flet iktar, inti taf jiġifieri. Market gardening, fejn kont toqgħod inti Schofield, kabru l-ħaxix. ħafna mill-emigranti bikrijin kienu jaħdmu xogħol ta' fl-agrikoltura l-aktar. Ejja. L-ewwel kienu stabiliti n-naħa ta' Brisbane, ġo Queensland, Mackay u Innisfail, Cairns, Vandenberg. Hemmhekk kienu bdew jissetiljaw. U anka kienu qed jinbena ħafna linji ta' ferroviji ġodda. Jiena kelli tziju kien jgħid fuq linja ta' trejn, kien ħalla Malta 1925. Imbagħad kien involut f'inċident ta' trejn 1946 u kien miet hemmhekk, kien jgħid Adelaide. Xi ħaġa li nixtieq inkun naf, il-Maltin li sifru bikrijin kmieni marru passaport maħruġ minn Malta. Meta dawk ġew biex joħorġu barra mill-Awstralja, eżempju wara 10 snin jew wara 20 sena u reġgħu daħlu, il-passaport li kellhom f'idejhom, minn fejn ġie maħruġ mill-Awstralja jew minn Malta? Jiena sibt almenu fil-istudju fuq il-passaporti li ħafna minnhom kienu japplikaw għal-passaport Awstraljan u jsifru bih. Naħseb kien iktar ta' vantaġġ illi issa dawk li ġew pereżempju bħal li jiġi minnek 25, dak iż-żmien laqqas kien hawn Malta High Commissioner biex tagħmel passaport. Ekku. U jekk istifher passaport Malti, anke sa ftit snin ilu għandek viża ta' 3 snin. Jekk iddum iktar minn 3 snin ma tistax tiġi lura. U ma kienx hemm ċittadinanza doppja dak iż-żmien. Bħal ċittadinanza doppja. Għal ħafna drabi kienu jieħdu passaport Awstraljan. Għana nafu mir-riċerka li għamilt fuq il-passaporti, illa li xikun hemm miktub returned Australian, jew pereżempju il-visa number il-passport number tal-Awstralja. Naħseb li hekk kien. Iva, ħafna mill-Maltin fil-bidu tagħhom hemm kienu jintefu fl-agrikoltura, hemm fil-Western Suburb ta' Sydney, tifhem
Naf ħafna Maltin għal dawn li qegħdin jarawna, jiena għamilt 20 sena hemmhekk. Mark jafni, issili lura għaw Malta 30 sena u koll li ntfajt naħdem fl-agrikoltura, nkabbarit wili tal-imbit. U koll ngħidilhom jiena siġġiewi, noqgħod fis-siġġiewi. Okay, Mark, nħallik tkompli bil-mod. Okay, well, hemm ħafna xi tajt, però Insaqsik, Mark, yes. mill-emigranti Maltin li intervistajt inti, naf li l-ewwel li emigraw l-Awstralja kienu u binta li waslu fl-1913. Imma qabel ma tweġibni, Mark, ma nafx hemm xi ħadd li jista' jgħin għax qed jgħiduli li fuq Facebook qed nidher jien biss u mhux qed jidher mhux qed tidher int li fil-fatt l-iktar ħaġa importanti li tidher inti. Għaw xaħt li stajjajni jgħidli xirrit namel biex fuq Facebook tidher il-persuna li għed titkellem? Xaħat tekniku? Jena, Guido, minix tekniku, ma jena t-narakom u għet-nara n-nis l-oħrajn. Guido, lemma għanti għed tuża il-Zoom, jena t-nejt fuq Facebook għed nidher jien biss fortunatament. Jekk hemm xi ħadd li jista' jgħinni fil-każ jibgħat li anki messaġġ privat. Mela, konna qed ngħidu Mark, l-ewwel persuni li waslu jew l-iktar li waslu kmieni l-Awstralja u l-intervistajt inti kienu u bint li waslu fl-1913 tgħidilna ftit fuq hekk. Okay, dina l-isfond huwa illi l-emigrazzjoni bikrija kienu l-irġiel rari biex mara issifer, kien jitlaq ir-raġel. Mbagħad wara xi snin kien nexxielu jfaddal jibgħat għall-mara jekk il-mara tkun lesta li tiġi għax ħafna għax iridu jiġu. Imma l-ewwel intervista li għamilt hija kienet familja mill-Karkara, il-missieġi sena qabel, kien ħadem it-Tasmania u mbagħad mar Sydney u beda jaħdem ta' Burdnar u l-Umulu. U bagħat għall-mara u t-tifla kellha xi 4 snin u kelli x-xorti illi nintervista lil nista' nsemmi jisimha Christine Kawki. U tatni ħafna tarif, kibret żewġ kulturi bil-Malti, id-dar kollox kien bil-Malti, imma mbagħad l-iskola bl-Ingliż, u l-ħajja ta' dawk li kienu jaħdmu fuq il-wharf, ix-xatt ta' Ulumulu. L-intervista għamilta bl-Ingliż għax sempliċi raġuni, kienet taf bil-Malti u titkellem bil-Malti, imma meta tiġi biex tesprimi ċertu sentimenti u ċertu iktar kienet komda bl-Ingliż. U dik kienet l-iktar waħda li mort lura. Imma mbagħad għandi ħafna anke 1916 dak l-inċident li semmejt Maltin tal-New Caledonia. Tal-Gange, Rixek. Kif? Tal-vapur Gange. Tal-Gange li ma tħallix jinżel Sydney u batuhom tliet l-New Caledonia u mbagħad tħabat għalihom Sir Gerard Strickland li dakinhar inserta kien Gvernatur ta' New South Wales u kien hemm Assis Malti Father Bonnet, insomma u il-gazzetti bdew ixaqilbu favur għaliex Malta dak iż-żmien kienet the nurse of the Mediterranean, dawk li weġġew Gallipoli kien jibgħatuhom Malta biex jifiequ. Insomma, mbagħad March 1917 tħallew jinżlu. Issa dak kien vapur kien grupp kbir, 214. 200 minnu kienu minn Għawdex u 14 minn Malta. Jiġifieri, Malta ma tantx għamlet ħoss, imma Għawdex għamlet impatt u għatem minn fil-memorja ftit, imma għatem minn jiftakar
kienet inġustizzja għaliex dawna kellhom passaport Ingliż. U biex żgur ma jinżlux għamlu l-hom dictation test bil-lingwa Olandiża. Dik kienet parti mill-immigration biex ma jħallux lil min ma rridux jidħol jiġifieri. Insomma, u għamlu 6 xhur ta' ansjetà. Imma mbagħad insomma meta tħallew jisbarkaw sabu x-xogħol jiġifieri u insomma il-Maltin ta' Sydney baqgħu jitkellmu fuq din l-esperjenza spajta mingħand migranti differenti illi intervistajt inti din l-istorja. U kif jitkellmu fuqha? Bliema sentimenti kienu jitkellmu fuqha? Ħana jgħidlek ma kienx hemm huma minn banda hemm kienu jgħidulek għax kien hemm hawn il-leva u l-gazzetti qalu illi qed iġibu l-emigranti biex jieħdu xogħol l-Awstraljani li qed joħorġu jiġġieldu l-Ewropa. Allora qed jieħdulhom xogħolhom. U mbagħad hemm min jgħidlek imma l-Awstralja kienet kbira tant kien hawn xogħol għal kulħadd. Ma ħaduhiex ħaduha illi kienet sfortuna. Ma baqgħux ma kienx hemm ħdura jew mibeda jew da speċi xorta ħażina. Ħaduha hekk jiġifieri. Imma batew għaliex 6 xhur bla xogħol u jridu jmantnu l-familji speċjalment Għawdex. Għawdex għalluli jiena intervistajt wieħed Tony Apop mit-Triq tal-Għajn. Għalli l-imġar ta' Għawdex għalli kien mimli għax il-farewell tagħhom jiġifieri il-familji rawhom jitilqu minn Għawdex u għax imbagħad rikbu għal Malta u mbagħad minn Malta jiġifieri sifru għall-Awstralja. Darba wieħed mill-emigranti mill-art li wasal l-Awstralja fl-1916 li intervistajt inti Mark għallek aħna konna ġejna kmieni ħafna l-Awstralja, dik il-frażi illi juża. Donnu rrid jgħid li waslu kmieni wisq. Għaliex għax l-emigranti Maltin ma kienux lesti għal din id-dinja differenti li sabu ma' wiċċhom, jew għax l-Awstralja ma kienitx għadha lesta biex tilqa' emigranti bħal emigranti Maltin u emigranti oħrajn. Għaliex din il-frażi għax speċi dan huwa proġett dwar il-mod kif minn fomma l-ieħor. L-Awstralja pajjiż kbir u ma kienx hawn l-infrastruttura. Bħalma għal Guido, per eżempju, il-linji ta' tren kienu qegħdin jibdew. Jiena intervistajt wieħed minn Żebbieħ. U da kiteb il-lombu u għammu għatlu ibni oqgħod ibqa' fit-triq it-tajba. U mbagħad għalilha ma hawnhekk ġo Makaj manka triq waħda tajba. Għax kollha mħarta bil-lantana, bil-buxta. Għala manka, għaxġi laqqas toroq ma kien hemm. U il-Maltin kienu jagħmlu dak ix-xogħol jiġifieri l-infrastruttura kienet għadha għalhekk ġejna kmieni, ma kienx anke djar kienu ħampis djar Voldi mhux bħallhom tal-briks u hekk pereżempju kienet primittiva. Infatti kien xokk kbir għall-mara tad-dar għax Malta kien faqar, id-djar kienu tajbin u kienu sbieħ u kienu kien hemm il-kumdità. Imma minn ġew anke fi żmien Guido qabel kienu jgħixu ġo xi xedd. Laqqas kien hemm dranaġġ kienu bis-septic tank. Forsi tiftakar Guido inti. Volderi l-infrastruttura għalhekk għal ġejna kmieni, speċi ma sibniex pajjiż żviluppat
Popolazzjoni kienet żgħira, u l-Awstralja kbira ħafna, I mean, id-distanzi, jiena waħda mill-affarijiet li don biex dwajt hija s-sens ta' distanzi, per eżempju, biex tmur, meta tmur Malta minn Sydney għandek 3 sigħat fuq l-ajruplan u għadek fuq l-Awstralja. Sakemm tasal Perth. Jiena meta ġejt hawn kelli ħdejja wieħed mill-Mosta. U kif tlajna insomma mill-airport wara ġiex minuti ma rajniex il-Malta. Għax ġifieri pajjiż żgħir. Ma l-Awstralja anke biex tmur X'inhu ma l-espressjonijiet li jużaw il-Maltin jew li forsi tiftakar li jużaw il-Maltin fuq din kwistjoni tad-distanza? Speċi hemm għandek f'moħħok illi kull darba jew kemm il-darba meta intervistajt l-immigranti Maltin, speċi smajt frażijiet jew stejjer partikolari li jisom jitfaċċaw kull darba meta jitkellmu għad-distanza? Ma nistax, issa qed niftakar, wieħed l-intervistajt kien jagħmel 6 xhur jaħdem Sydney u 6 xhur jaqta' l-kejn. U da ma kienx jaf skola, u meta ġie jaqqas kelma bl-Ingliż ma kien jaf. Imma qal li tiela in-Nord. Tiela in-Nord, jiġifieri tiela Queensland. Issa l-kelma Nord mhix kien qed jgħidha għammi bil-Malti ngħidu tramuntana. Imma dana l-Ingliż talmu wow, u ma jgħidu going up north. Allora għal tiela n-Nord, jiġifieri adattament kliem Ingliż. Però kif għadlek qabel dan l-istess bniedem ġiew fl-1916. U darba fl-intervista uża l-kelma karin li hija il-plural ta' karozza. Issa, da meta tela mit-triq tal-għajn għawdex. Fi żmienu ma kienx hemm karozzi. Ċertament għawdex fil-1916 ma kienx hemm karozzi. Issa tarġa l-Awċin laqqas jgħidu karozzi, jgħidu cruz. Jgħidu cruz. Issa da b'neċessità immodella il-kelma kar għal karin kol meta ngħidu nhar nirien, far firin u ħoloqa b'mod naturali li hu stess laqas induna imma li laqtitni jiġifieri u hemm kliem Malti-Awstraljan li il-Maltin ħadu kelma bl-Ingliż tawa libsa Maltija. Per eżempju, Gwido, inti tisma' kelma skarafaj, illi tigref, mhux tigref il-ħamrija, tobrox il-ħamrija, tiskaraffja. Issa dan ħaġa li timbuttaħ bidejk u qed tigref il-ħamrija, jagħmel radda ngħidula bil-Malti. Issa bil-Malta il-verb tiskaraffja ma jeżistix. Le. Għax dak l-apparat qatt ma kien jeżisti Malta. Exactly. Allora, per eżempju, ċertu għodot, sikkina tal-kejn, per eżempju, affarijiet anke s-sena taqtuħ tal-kejn, Malta ma ġabux dik l-esperjenza magħhom, imma kien xogħol jibes, kien xogħol ħin twil u mhux taqta' u li fih għax titla fuq is-sellun, titfa' fuq il-dan, u mindu titla x-xemx, iwa kienu jieħdu break, kienu kollhom kok, isu fid-disa jieħdu smokow, dik kelma oħra molli nużaw, jieħdu smokow, jieħdu break, u il-tuħ tal-kejn kienu kun gang. U jkollhom ganger, u huma jgħidu per eżempju gangira li huwa l-plural, li mill-Ingliż huwa ganger.
Il-kok isajjar il-good breakfast, jiġifieri steak u dak il-xogħol jibes u. Mbagħad wara l-offsinat kun dak xi sħana mmorru jieħdu siesta, jieħdu raqda żgħira u jibqa' sakemm tinżel ix-xemx, 6 xhur kien u jintlew bil-molasses dak il-isu t-sokkor, u mbagħad kienu jmorru jinħasslu fix-xmara għax kien kollox primittiv u jgħixu ġo xi tent jew fil-barracks. Dik kienet il-ħajja, jiġifieri. U jiena ġbarta għall-benefiċċju tar-riċerkaturi u anke tfal ta' tfal jiddu pjaċir jisimgħu mhux xi ħadd għandu. Jiena sibt li l-oral histories li għamilt għandhom valur anke għall-familji għaliex illum hija dinja mod ieħor u llum ħadd ma jaf ġbarta għal-bidu fuq kassett, issa llum qed nagħmel digital video u issa anke zooming, għamil 2 intervisti bil-Zoom u ħarġu tajba. Jiġifieri, kont daqsxejn kelli min jgħinni għax m'iniex kapaċi ħafna. Imma intervistajt wieħed ta' 94 sena. Imma moħħu computer, perfett. Il-memorja tiegħu tajba, ġie fil-49, jiġifieri, u intervistajtu iż-żmien li kien Malta, ġo faqar kbir, telef il-missieru, ommu ma setax tlaħħaq żewġ ħutu marru istitut. Id-tbatija li għax ikun irid jitkellem, id-tbatija kienet bil-ġuħ, l-emigrazzjoni kienet safety valve. Mark, qabel semmejt li wkoll verbi bħal titraxxa li hija marbuta ħafna max-xogħol fil-kannameli u semmejt li wkoll tiċċipna chipping knife. U semmejt li wkoll il-każ interessanti tal-barku, forsi titkellem ftit fuq biex naraw ftit kif taħdem il-lingwa insomma. Hemm post in-naħa ta' Ħabana. Post żgħir u bl-Ingliż huwa barku, B-A-R-C-O-O, barku. Però il-Maltin ta' Ħabana jgħidulu barkun. Għax iktar id-dora lil xinu, dak għandu farm barkun, jiġifieri, mbagħad xi ħadd spjegali li dak barku, li ma hawnhekk jgħidu barkun. Diġrat ftit jew kif kont qed ngħidlek diġrat ftit jew Għawdex meta il-fanal ta' Ġordan li kien fil-fatt kien l-isem il-kunjom tal-Ingliż li kien l-inġinier ta' dal-fanal li mbagħad fil-Malti saret ta' Ġordan. Jisu kieku tal-post jismu jew tal-pajjiż jismu l-Ġordan, ma tajtlek kliemek, x'kont se tajt Mark? Le, kont se ngħid li pereżempju Malta il-pjetà hemm San Miżun. San Miżun mhux qaddis, imma żewġ kelbiet Franċiżi sa Miżun. Illa għaliex kien joqgħod hemm ċertu Franċiż u x-xufier kien jgħidlu pereżempju dik id-dar sa Miżun. Imma Maltin minħabba li il-kultura, il-reliġjon huma viċin ħafna, jgħidu San Miżun, imma m'hemmx qaddisu. Interessanti kif il-Malti jassorbi kliem bħal dak żewġ kelmiet Franċiżi u jtija libsa Maltija. Għal-ftit mhux qaddis mażun, insomma. Ejju, għal-ftit, għal-faraka. Mark, semmejt li wkoll aħna nitkellmu użajt xi espressjonijiet li huma tipiċi speċi tal-mod kif waslu il-Maltin l-Awstralja mela kellek dawk li kienu inti tuża l-espressjoni bl-Ingliż naturalment stowaways, dawk li kienu jiġu b'mod klandestin. Kif forsi għamlu dawk it-80 ruħ li semmejt inti qabel li kienu fuq il-vapur li ma stajniex insibu informazzjoni fuq. Imma bil-Malti ħafna drabi kont tgħidli l-espressjoni li tintuża hija ġew maħrubin ġew bis-sewwa qedtli. Jiena smajt xi hawnċin, pereżempju jgħidlek inti ġejt bis-sewwa,
Irrid ifisser qed jitħaq gwida. Inti ġejt bis-sewwa, issa għawdex iktar jgħidu sewwa milli tajjeb. Hija xi ħaġa karatteristika l-għawdex. Għal eżempju jgħidlu inti ġejt maħruf jew ġejt kif suppost ġejt bis-sewwa. Insomma, I mean, tiftaħ widnik sewwa u toqgħod ta' u jgħiduha bl-aktar mod naturali ġifieri ta' smajta iktar minn darba. Kien ikun hemm emigranti li kienu ħarbu minn Malta u spiċċaw l-Awstralja. Allora jgħidlek inti ġejt bis-sewwa, jiġifieri ġejt bil-karti u Kien hemm ħafna li kienu niżlu l-art baqgħu hemm. Infatti, il-vapur bl-emigranti jitlaq sej mill-Ingilterra minn Malta mobbi. U mbagħad meta jiġi biex imur lura, passiġġieri m'hemmx għax ma kinux imorru lura, u nofs l-ekwipaġġ baqa' l-art. U l-kaptan irid imur lura b'nofs il-kru għaliex anke Ingliżi ta' mhux Maltin biex ta' jiġifieri, l-Ingliżi kienu jagħmluha wkoll. Kienu jibqgħu hemm u allura Smajta wkoll jiena anki mhux tal-Awstralja biss anki New Zealand kien hemm persuni intervistajthom u qaluli li huma kienu ġew stowaways ukoll. L-istess. New Zealand għamilt xi Carmen Dalli naħseb hu. Ma Carmen Dalli, ma Carmen Dalli. Inti demiko li għal istajku? Zammit jiena. Hemm familja demiko li ma ħalqolni. Żgur nafu meħen, tkellimtom hemmhekk. Daka sibt. Hija interessanti wkoll illi l-ewwel Maltin ta' New Zealand aktar x'kienu minn Għawdex. Il-kelma mxiet Għawdex. Jew forsi intaqgħu il-pjazza t-tok u da u kien hemm ħafna baħrin baħħara minn Nadur, mill-Qala, minn Għajsilem. U kienu jafu New Zealand, però il-Maltin ma tantx kienu jafu, law xi żammer ftit għalihom, bil-fom jiġifieri. M'hemmx numru kbir ta' New Zealand, biċċa kbira qegħdin Auckland. M'hemm ftit Wellington, u hemm ftit South Island. Christchurch ukoll, George Spiteri. Christchurch hemm forsi xi setta. George Spiteri speċjalment. George Spiteri. Mark, nixtieq naqleb fuq xi ħaġa oħra illi hija forsi ftit iktar marbuta mat-teknika li inti użajt li inti u nies oħrajn użajtu biex tintervistaw lil Maltin għal dawn l-istejjer, għal dawn l-istejjer orali. Nixtieq allura li titkellem ftit fuq il-metodu li inti tuża biex tintervista lill-informanti tiegħek. Fuq hekk fl-1993 inti u Dr. Barry York ippubblikajtu l-ktieb Oral History: A Practical Guide li deskrivejtuh bħala gwida prattika bbażata fuq l-emigrazzjoni Maltija fl-Awstralja. Allura naturalment min irid jintervista lill-emigranti Maltin jimxi fuq dal-mudell. Imma anke min jixtieq jintervista gruppi etniċi oħrajn jista' jadatta dal-mudell li intkom ħloqtu. Fil-librerija tal-Università ta' Malta fil-fatt għandna kopja stampata u għandna wkoll kopja diġitali ta' dan il-ktieb jew ktejjeb. Fil-ktieb intom tajdu li l-intervistati għandhom jażlu huma liema lingwa jippreferu jitkellmu biha. Tajt ħiel diġà qabel meta kont qed titkellem ma' fuq waħda mill-persuni li intervistajt. Tiftakar nies intervistati li fihom, jew intervisti skużani, li fihom fil-fema tiegħek il-fatt li l-intervistati setgħu jitkellmu bil-Malti kien kruċjali, kien fundamentali. Tiftakar xi espressjonijiet li jużaw dawn il-persuni speċifiċi u mbagħad il-mistoqsija ta' wara se tkun dwar il-metodu speċifiku għax intkom tipproponu metodu verament speċifiku. Jiena l-iskop tal-intervisti kienet biex inkun naf kif issettiljaw fl-Awstralja. Kif kienet l-Awstralja dak iż-żmien, kif sabu x-xogħol,
kif talmu li bl-Ingliż. Però uħut mill-intervisti li huma bil-Malti għandhom valur dialettali. Per eżempju, hemm wieħed Giuseppe Camenziuli mill-Alp. U dak intervistajtu d-dar tiegħu. U kien hemm il-mara tiegħu insomma, u da beda jitkellem bid-dialett tal-Alp. U l-mara wafqitu. Probably għax jien minn Taslima nitkellem Malti standard u għatlu tkellem daqsxejn Malti sewwa. Anyway, jiena rittu jitkellem bid-dialettu. Bat wara ftit ħarġeti. U insomma, u tkellem id-dialett tal-Alp u din l-intervista tajta il-professur Morris Kawki li hu mill-Alp joqgħod Melbourne u tant uġbitu li ħareġ ktejjeb u uża ċertu kliem. Per eżempju, kontatlu fejn kien il-farm tiegħek. Għalli ħada il-muntanja sewwa. Il-kelma ħada illum mietet. Imma u għala b'mod l-iktar naturali. Dan għamil xi 25 sena ġo farm Ingham, naħa ta' North Queensland, maqtuħ mill-da, mbagħad mal-lura mal-Alp, jiġifieri, fiha valur bħala dialett u għandu kliem Malti-Awstraljan illi anke jien u Morris domna biex stajna naqbdu xini uża kelma biċin li rrid jgħid plural ta' beaches. Għandu ċertu ma nafx kienu jużaw kliem illi meħud mill-Ingliż. Allora għandha valur, kellha valur, dak ma kienx l-istop tiegħi, però għandha valur għax tkellem il-Malti jew l-Awċi. Kif kien mitkellem fl-1923 mingħajr ma hu mittifes minn ebda żvilupp tul pereżempju issa Malta pereżempju inti għad tipo whatever. Jien dik il-kelma ma nużajix. Il-kelma ovvjament jiena tlaqt fis-73. Jiena dik qasnafa. Bażikament jien ma nużajix dik il-kelma. Għax il-lingwa hija ħajja, daħal kliem ġdid. Però jiena l-arloġġ waqaf 50 sena ilu, jien nitkellem ġifieri dik hija parti mill-emigrazzjoni. Jiġifieri ara kliem ġdid jien ma nafux. Imma da baqa' jitkellem id-dialett tal-Alp kif kien mitkellem 60-70 ilu. U dika fiha valur għall-istudjużi li jafu anke Morris sab verb jodos, imma ma nafx kif inhi eżatt anyway, jaqgħod ma smajta, imma mill-ewwel ippikja Morris għal dik nużaw aħna l-Alp. Mark, la darba titkellem fuq hekk. Naħseb il-fatt li il-lingwa tiegħek tkun waqfet biex ngħidlek mal-mument jew fil-mument li inti tkun tlaqt minn Malta, naħseb din l-esperjenza illi qisek qed titkellem Malti ta' żmien ieħor tkompli iżżid id-distanza minn Malta anki meta tiġi lura jew titkellem mal-Maltin li jgħixu Malta. Issa toħloq dik l-istramberija ġdida bejn pajjiż li tlaqt minnu u l-esperjenza personali tiegħek. Jiena Malta għal xi raġuni jindunaw li jiena minix minn Malta. Malta jużaw l-espressjoni inti ġejt mis-safar, dak jgħidu ġejt mis-safar. Jien pereżempju bħalma jista' jgħidlek Guido, Malta kon ngħid dieħel il-belt. Jiena kien kun Malta ngħid sejjer is-city.
Issa kienna jsejjer is-City, mhux bik soħatta għax mit-taslima. Le, ma toħroġ li hekk għax aħna ngħidu semmur is-City. Jiġifieri the City of Sydney, il-qalba ta' Sydney. U ikunu ċertu kliem jindunaw li inti sej kont l-Amerika jew kont l-Awstralja, ma nafx x'inhi jew l-andatura tal-kliem, il-mewġ kif għadt inti, Adrian. Jiena pereżempju l-Maltin tal-Eġittu narafhom. Malti nies ta' New Zealand jitkellmu differenti mill-Awstralja. Għandhom ċertu kliem, għandhom il-kek ta' hija pereżempju tinduna jiġifieri. Il-lingwa ħajja tinbidel, però jiena waqafti, jibqa' għandi neighbor, għandi ġar. Mix-xahar Għawdex. U daġi fl-1965. Meta ħaġa tkun vera tajba, jgħid li ġiet champion. Illum ma naħsibx li tuża l-espressjoni, imma allura naħseb jiena fis-sittinijiet meta hu tela mix-xahra ġiet champion, ġiet prima, ġiet bully, u jgħid ġiet champion. Allora toqgħod tosserva jkun hemm ċertu kliem, pereżempju taqbiż liċ-ċinga. Pereżempju jien ma nużajix għax jien ma lħaqtix. Imma pereżempju tista' tinduna li jekk dik l-espressjoni kienet invoga sej pereżempju perjodu ta' 10 snin, qed mela daka qiegħed jitkellem fuq dik l-epoka fej dik il-kelma kienet użata ħafna. Mbagħad il-kliem imut ukoll jew. Mark, ħaġa oħra rrid tinsaqsik hija daw l-intervisti kollha mela fil-ktieb fl-1993 eżatt. Intom issemmu 120 recording mela Barry York illi jidher li missiru kien Malti, Missiru Malti Awstralja minn Londra. Mela Barry York intervista lil Maltin bl-Ingliż waqt li inti intervistajthom bil-Malti. Għax ma kienx jaf bil-Malti. Daw ir-recordings huma disponibbli llum għal min irid jagħmel ir-riċerka? Ħanajdlek ara, hemm ċertu etika professjonali. Strettament, qabel ma tintervista tittieħu il-konsens bil-miktub minn dak li intervistajt. Barry kien jagħmel hekk. Illa li kien qed jagħmel PhD u kien marbut dana. Jiena ma għamilx hekk. Għax jiena sibt illi jekk intihom karta u ngħidilhom pereżempju ikun irid il-konsens ma jiffirmawlix. Ma jkunux iridu. Għax l-emigrant jibża jiffirma dokument illa għaliex ingidem u l-famil tiegħu ngidmet u jgħidlek burant avukat jew ma jaħobx jiffirma u kont nispiċċa ma nintervista l-ħadd. Allura kont naċċertuhom għax huma jgħidu li da x'se tagħmel biha. X'se tagħmel biha. U ngħidilhom dina biex inkun naf minn xi għaddejtu kif kienet l-Awstralja u anke forsi t-tfal tagħkom għadha pitata jisimgħuha. Jiġifieri. Issa Barry York mbagħad sibna kompromess. Naċċettaw il-fatt li ma jixtiequx jiffirmaw. Allora kien jagħmel meta jibda l-intervista jgħid pereżempju I am Barry York, I'm interviewing such and such on the 14th of da. Mbagħad kien jgħid I take it you are happy for this recording to be deposited at the National Library in Canberra. Kien jieħu konsens verbali fl-intervista stess, kien kompromess. Imma jiena sibt, pereżempju, jiena l-intervista sabiħa ma' ċeles bajjata, Guido jaf minnu. Dan sena, ma rridx li n-intervista, assolutament,
għalli se jagħmel biha di, għax il-Malti privat, speċjalment fuq il-familja. Bat kien hemm wieħed ċertu Tom Gallia, insomma kien ħabib ħafna tiegħu, u għallu l-isid ċelest, għallu serraħ rasek, għallu dana għallu nafu sewwa, għallu dana qed jagħmel riċerka, għallu jixtieq ikun jaf pereżempju fuq ta' New Caledonia, kien wieħed minn ta' Caledonia. U ħallini, intervistajtu ftit xhur qabel ma miet, intervista sabiħa, jitkellem bid-dialett tax-xara wkoll għax bil-Malti għamilt l-intervista, għalkemm l-Ingliż tiegħu kien tajjeb. Imma meta jiġi biex jisprimi dbatijiet, dwejja, jaqleb, per eżempju, kontatlu ċelest, inti għad. Jaqleb għal-Malti. Għal-Malti, għatlu inti għad ġejt id-diskriminat u għall-ewwel ma femlix dik il-kelma, daqsxejn ila. Għatlu għad kienu jitċikawk, per eżempju, da, u da bjaħseb ta' għalli uħana jillek ta' għalli aħna lawċin meta ninżlu Malta għalli taċ kem kienu jitċekawna għalli ekk kollok solti għal kif jihdulek iġifiri għalli ħaġa kbira għax l-Awstraljani jitċekawk għalli l-Maltin jitċekaw l-inna. Voldiri tani, u battu saċejtu xiktar, imma tani ħaġa li laqtitni, li ħaġa umana, diskriminazzjoni teżisti fil-ġnus kollha ġifiri, għalli tista' ġibx l-Awstraljani speċi. Jew jgħidu għalik għax inti tagħmel suċċess, fis-sens li inti il-flus ma tafaqhomx il-pub, jew fuq il-poker machines, jew per eżempju da, imma l-Malti jfaddal, u l-Malti kemm jista' jkun għalhekk għamel suċċess l-Awstralja, ma jridx dejn, kemm jista' jkun id-dejn jeħles minnu. L-ewwel emigranti kif jaqbdu l-ewwel paga iħallsu lura l-passaġġ. Għaliex il-maġġoranza kellhom jisselfu. Naqqas kellhom pereżempju 20 lira biex jiġi l-Awstralja. L-ewwel ħaġa li għamel iħallas il-passaġġ, qed tifhem, mbagħad jibgħat flus il-familja, u ħafna familji kienu jiddependu minn dak l-10 liri, mhux 10 liri, kienu jgħidu li 10 liri u 10 xelini. Mbagħad indunajt għaliex għax kienet 1 guinea. 1 guinea kienet 1 pound 1 shilling. Kien jgħidu li 10 xelini, 10 liri u 10 xelini. U kienu jgħixu xarejn tlieta, familji sħaħ kienu jiddependu mill-remittances, mill-flus li jiġu mill-Amerika, mill-Kanada, mill-Awstralja. Mark, hemm ċajtiet illi l-emigranti Maltin jgħidu bejniethom jew li smajt inti u li speċi għaddew minn fomma l-ieħor minn ġenerazzjoni għall-oħra dwar l-esperjenza tal-emigrazzjoni, bħal di pereżempju illi kienu jaqbdu ma' Maltin, kienu biex nuża l-espressjoni tiegħek kienu jiċċikaw Maltin, speċi naturali li anki l-Awstraljani jiċċikawk. Kien naħseb jiena ngħidlek is-sewwa ma nistax niftakar, imma ħanajlek l-emigranti bikrija ġewwa bl-Ingliż ma kinux jafu, jew jafu ftit. Jikbru jaqraw ma kinux jafu. U naturalment sakemm ħakmu l-Ingliż għamlu ħafna żbalji u forsi daħqu bihom u hija ħaġa naturali illi pereżempju intervistajt wieħed ukoll u jismu Nurat, N-U-A-R-A-T. Fuq il-passaport huwa Onorato xikluna. Anyway, da ma jaħdem it-Tasmania. U siebu għallu, what's your name? U bada jprova jfejmu bil-ftit Inglis li jaf, insomma. Għallu, I call you Tom. U baqa sakemm intervistajtu jisibu Tom xikluna. L-Awstraljani, illa lix il-kelma Nurat, Onorato, ma d-dox, għax teżisti l-Awstralja, biex kelma
Għallu, do you mind if I call you Tom? Dakka kif xaf bat jgħidlu hu. U baqa Tom, jiġifieri, unofficially, jiġifieri, sebuħ jekk tistaqsi għalih, saqsi għal Tom Xikluna, jiġifieri, u jgħidu lek fejn hu. Imma kien hemm ma nistax niftakar, ma nafx. Guido, inti tiftakar xi ċartijiet? Fuq ta' Tom, jiena kont l-Awstralja fis-sebgħinijiet u tminijiet. Ħafna nies naf li spiċċaw bl-isem Tom, ikollhom isem li ma jistax jinqabad jiggripja mill-Awstraljani. Allura mela inti Tom minn issa l-qoddim. Palmo ċelest jgħidulu ċali. ċali Bajada. Ta' Pendil-Hill. ċali Bajeda. Imma per eżempju, u għandu espressjoni daka imwielet il-rabat. Però il-razza tiegħu mix-xara u meta għatlu da għalli jiena mix-xara bil-raġun, rrid jgħidli strictly speaking, għalli jien mix-xara bil-raġun. Jiġifieri għalkemm imwielet il-rabat jidentifika u baqgħadu jidentifika mill-lumiet. Imma jidentifika bħala wieħed mix-xara. Minkejja l-fatt li missieru ħabba negozju mar il-rabat u ħadem hemm u twilet hemm. Imma fejn twilet was an accident of birth u ma kienx jiġifieri ma jidentifikax bħala rabti, jidentifika bħala xari. Ma hemm ħafna ismijiet illi più fortunato, il-nadur hemm ħafna koronato u tispiċċa kori, ikollok tbidlu, ikollok tbidlu. Għax ismijiet li ma jeżistux hawnhekk jiġifieri. Dan fenomenu interessanti tal-ismijiet għax anke Malta jiġri ftit hekk, pereżempju jekk ikollok ħaddiema ma nafx Serbi jew minn xi pajjiż partikolari, pereżempju l-Afrikani, li il-Maltin jew l-Malmin tagħhom ma jifhmux, mhux bil-fors Maltin, li Malmin ikunu, ma jifhmux jew ma jarfux l-isem, jaqbdu jiddeċiedu li jagħtuh isem ieħor. Pereżempju, milux iltqajt ma' Afrikan illi jidher li Afrikan kien insejt mill-ma pajjiż li mallem tiegħu li kien fil-fatt kien Sirjan jitkellem bil-Malti, beda jgħidlu Mike. U jien issuspettat li da ma kienx l-isem veru tiegħu. U bazza sejtu għatlu manti propja x'ismek. U għandek eżatt l-istess fenomenu li qed issemmu inti u Guido, Mark. Qed noqorbu lejn l-aħħar qabel ma jintervjenu forsi xi nies li qed jisimgħuna. Niskuża ruħi mill-ġdid fuq il-Facebook Live għaliex hemm problema fuq Facebook u min qed isegwina tajjeb qed juża Zoom. Sfortunatament ma rnexxilix norbot tajjeb nikkollega tajjeb iż-żewġ sistemi. Imma fil-ktieb tagħkom milli semmejt diġà b'eżempji prattiċi jew aħjar b'metodu prattiku ta' kif tintervista lin-nies. Intom bażikament inti u Barry York, Mark, issemmu illi qisu hemm żewġ stadji. Mela, meta tkun se tintervista lil xi ħadd, da qed nitkellmu fuq l-istorja orali iktar mill-tradizzjoni orali, imma forsi hemm ċerti aspetti li nistgħu nużawhom anki aħna meta xi ħadd bħal Janika x'kemm rifafa mill-proġett tagħna tintervista lin-nies dwar il-lingwa li jużaw, imma mela l-ewwel fażi hija inti tispjega fil-ktieb tiegħek, fil-ktieb tagħkom, illi tibagħtu kwestjonarju. Mela jien se nintervista lil Mary u lil Mary l-ewwel nibagħtilha intervista minn kwestjonarju biex timlih x'isimha, x'isimhom il-ġenituri tagħha, minn fejn hi, bliema lingwa titkellem, isu l-informazzjoni bażika. U bitkom tispjegaw illi dan il-metodu qabel ma ssir l-intervista propja titkellmu huwa biex il-persuna li se tintervistaw intkom tgħidu tidħol fil-mood hija l-kelma li tużaw intom, tidħol fl-ispirtu. Waqt li inti li se tintervista lil Mary speċi tifhem ftit jew wisq isu l-aspetti ewlenin jew l-elementi ewlenin tal-ħajja ta' dik il-persuna. U bagħad it-tieni fażi hi illi tistaqsu mistoqsijiet speċifiċi u l-ktieb tagħkom, ktieb ta' 40 faċċata,
Numru sow minn dawk il-paġni huma fil-fatt eżempji ta' ħafna mistoqsijiet dettaljati ħafna illi kieku intkom tistaqsu. U waħda mill-affarijiet li tipproponu li jkun hemm mistoqsijiet speċifiċi għal persuna mara, għal mara. Jekk se tintervista mara, intkom tipproponu sa daqt ngħidu 1993, 30 sen ilu dan li ktieb ħareġ. Ġifieri jaf illum tipproponu xi ħaġa differenti, imma dak iż-żmien ipproponejtu anke li jkun hemm mistoqsijiet speċifiċi għal persuna li hija mara li tkunu se tintervistaw. Tista' tgħidilna ftit fuq dan il-metodu li forsi hemm barra jista' jidher ftit riġidu, ma fil-verità huwa dettaljat huwa rigorus ħafna. Okay. Ħanajdlek, jienu Barry York għamilna ħafna intervisti, però aħna qegħdin il-vant u l-ponent. Barry York għamel intervisti biex jakkwista PhD. Kien marbut mar-regoli tal-Università, akademiku, rrid jieħu permess, kien jieħu jibgħat il-mistoqsijiet qabel. Jiena ma kontx nagħmel hekk. Uħud mill-aħjar intervisti li ħarġuli kienu meta konna ftit. Għandi l-għonet għal-bidu li bdejt kien li kolli mistoqsijiet u kont isni naqrom u dak ħażin. Da bħal kantant, immaġina Destiny ħadd kanta u jkollha l-kitba hekk. Titgħallem bl-ammentu. Jien għandi struttura ġo moħħi, per eżempju, pre-migration, il-ħajja tagħhom f'Malta, il-vjaġġ fuq il-vapur, l-ewwel snin, kif issettiljaw, kif talmu l-Ingliż, min kien l-ewwel Malti li ntaqgħu miegħu, per eżempju, x'kien is-support li għandhom. U jiena inħares lej il-meqed intervista, eye contact. U mbagħad inwieġeb skont ġili, mbagħad noħloq mistoqsija minn dak li ħalli. Hemm ċertu tekniki, per eżempju, is-silenzju. Jekk il-meqed intervista ikun għadu qed jaħseb, ħallih. U trid tagħmel dixxiplina fuq hekk innifsek. Li inti ma tagħmilx mistoqsija oħra, għax tista' titlef il-fil ta' xi ħaġa importanti ħafna. Issa, jekk tintervista xjuħ, bl-Ingliż ngħidu you have to pace yourself. Jiena irrid, per eżempju, ma' xjuħ ma naqlibx minn suġġett tal-ewwel malajr, għax ix-xjuħa, jgħidu l-awċin, x'nejba jgħid li xjuħa, daka il-moħħ ikun għadu qed jaħdem fuq il-mistoqsija ta' qabel. U till-day transition, allura inti trid timxi bil-mod. Jiena mistoqsijiet tiegħi l-importanti hija li jkunu open-ended questions. Illi ma tassumix illi il-mistoqsija tkun miftuħa biex huma iwieġbu kif iridu. Ma trix, per eżempju, talaqa. Ma nistax ngħidilhom, per eżempju, how often did you today? No, ngħidilhom open-ended question naħseb tifhmuni anyway. Issa, minn dak iż-żmien law jiena sibt jekk hu possibbli nintervista raġel u l-mara flimkien, tgħidli għaliex. Il-mara tiftakar id-dati ħafna iktar mill-irġiel. Jiena intervistajt wieħed u għatlu meta żewwiġt. Alla Katarin, alla meta ħlimt bik. Alla Katarin meta ħlimt bik. U għatlu eżatt, jiġifieri mbagħad per eżempju l-esperjenza tal-mara twellet ġo sptar Awstraljan. Ir-raġel aktar jiffoka fuq ix-xogħol. Fuq ix-xogħol, kif ħallas il-farm, kif ħallas id-dar u kif għamel suċċess. Il-mara però tiffoka iktar fuq il-familja, it-tfal, jiġifieri insaqsi mistoqsijiet ta' natura emozjonali, per eżempju. X'ħassejt, per eżempju,
meta kont fuq il-vapur u rajt il-Malta titbiet. U mbagħad tħallihom, għalhekk imbagħad dak is-sens jekk il-Malti huwa l-ewwel il-xien tagħhom aħjar jitkellmu bil-Malti, jekk li huma trabbewaw l-Ingliż u da aħjar pereżempju il-mistoqsija tkun bl-Ingliż. Imma ma jkunux mistoqsijiet intellettwali, imma anke ta' xħassew, għaliex l-emigrazzjoni hija firda u hemm sens ta' nostalġija, jekk tista' jgħidu ilek jiġifieri. Hemm ċertu techniques li jiena llum pereżempju mhux għax jiena kapaċi tagħmel li nagħmel 40 sena. Illum naf nagħmel multiple interviews. Pereżempju għamilt intervista. L-omm u l-missier mietu, imma kienu it-tifel u 4 tibniet. U intervistat it-tifel u 4 tibniet. Kif se jiftakru l-omm u l-missieru. Mhijiex a primary source of information, m'għandix valur daqs li kieku intervistat l-omm u l-missier, għax dawna hija secondary, qed jgħiduli kif jiftakru. Imma mill-mitluf tieħu li tista'. Xorta ġiet intervista tajba, naturalment huma jarawha mill-punto di vista li twildu l-Awstralja, jiġifieri, u sibt illi pereżempju dawn l-4 tibniet u da kollha kellhom esperjenzi differenti, avolja trabbaw fl-istess familja u l-istess żmien, l-esperjenzi kienu differenti. Imma mbagħad meta taqgħodhom flimkien ikollok dana. U mbagħad għattila biex tagħmel transkript, għamlet transkript, importanti ħafna, żiedet xi ritratti u ġik tejjeb żgħir. Dik għamilleri settlement story. U pereżempju transkript dik fiha ċertu sena wkoll insomma ma mhix ħaġa kbira. Biss jiena bidejt fl-82, jiena rrid niġbor kemm nista' dawk l-emigranti li kienu fuq it-tmeninijiet qabel ma jmutu, għax kif imutu huma jmut kollox. U transkript ħallejta ġieli għaddew 30 sena ta' u tfal ta' tfal. Nadilhom għandi intervista man-nannu, u l-lum bil-computer u hekk, anzi l-lum aqqas computer, Adrian. Illum hemm kumpanija tħallas $1 a page u jaħdmu fuq voice recognition. Jekk tkun bl-Ingliż, jagħmlu voice recognition, jibatulek id-draft, ikun fiha ħafna żbalji ta' grammatikament u xi kliem ma jifhmuhx. Però huwa cheaper, irħas, illi tagħmel transcript by voice recognition, u mbagħad tagħmel proofreading u tirranġaw u somma formatting u hekk jiġifieri. Illum it-teknoloġija avvanzat ħafna ta'. Jiena biex nagħmel biż-Zoom, I mean, sitta tajba ta', sitta l-għawlet qed nara il-persuna. Qed nisma' tajjeb, jiġifieri, u basta il-min intervista jaf juża l-computer. Issa l-emigranti anzjani llum ma jafux jużaw il-computer, imma forsi t-tfal jgħinuhom jew t-tfal ta' tfal jiġifieri. Hemm ċerti, hemm oral history llum saret meqjusa bħala storja aċċettata daqs l-istorja dokumentata. Fl-modi kienet imwarba li kienet the Cinderella of history. Però jiena sibt illi ħafna drabi l-istorja orali hija aqwa mill-istorja miktuba. U ħantik eżempju. Fil-1998 għamilt reunion. Laqajt il-passiġġieri li ġew fuq l-ewwel vapur bla xalliwi. Tajjeb, 1948 telqu minn Malta. Anyway, il-gazzetti miktub li dal-vapur wasal fil-ħabta tal-miliet. U n-nies li
intervistajt u ħanamel reunion, għalli aħna tlaqna f'Settembru. Għadda kif jista' jkun. Għal bil-miktub u kellimt il-Joe Caruana li kien High Commissioner Canberra u kien preżenti meta ġie firmat dal-ftehim, Assisted Passage Agreement. Għatlu ġew, għatlu x'inhi dil-biċċa għatlu li uffiċjalment bil-miktub għaw Diċembru ma qed jgħidu li l-Settembru. Għalli ħanajlek Mark, għalli ħanajlek għalli tkun taf. Għalli propjament għalli l-Gvern Awstraljan ma ridniex, ma rridx tija pubbliċità, rrid isu iħallija għal-miliet biex speċi il-Gvern Awstraljan jieħu pubbliċità qed jagħti regal tal-miliet lill-Maltin. Però tom permess li jista' jibdew u jitħall il-Gvern iħallas f'Settembru. Allura għandek li qalu lin-nies u li hemm miktub ma jaqblux, imma mbagħad meta żewwiġhom dawn it-tnejn issib il-veru raġuni. U għandi istinsi oħra ta' bħal dawn li għax li kun hemm anke jekk tagħmel riċerka fuq il-gazzetti, l-ewwel qed tieħu l-kuntest. Kien hemm bias, kien hemm preġudizzju kbir il-pro-Taljani u l-pro-Ingliżi. Jiġifieri, min jiġbed naħa, min jiġbed oħra, ħafna paroli biex jgħinu l-emigranti u fil-fatt qatt ma ħarġu solt. Jiġifieri, il-gazzetti titinterpretom fil-kuntest ta' dak iż-żmien. Imma mbagħad pereżempju li jgħidulek l-emigranti kienu jmorru skola ta' bil-lejl biex jitalmu ftit Ingliż ta' jiġifieri biex jgħaddihom jiġifieri biex jgħaddihom insomma kien eżami ta' jiġifieri ħafif. Tgħid jew fl-Awstralja, Mark? Le fl-Awstralja biex ikun jista' jemigraw il għaliex pereżempju mhux tant l-Awstralja ma l-Amerika kienet tinsisti li jkunu jafu jikbu jaqraw. U l-Amerika ridet emigranti tal-iskola. L-Awstralja ma rriditx emigranti tal-iskola u dejna qiegħda bil-miktub. L-Awstralja ma rriditx skrivani u da u mill-ġi skrivan jew teacher bata. L-Awstralja ridetni. Għanajlek dal-intervistajt għatlu Tony, għatlu għax qabel ma jinżlu jitla tabib Awstraljan u jagħmilhom eżami tat-tabib. Għatlu Ton, kif kien l-eżami tat-tabib? U għalli ħanajlek, għalli irrid jura l-pala ta' idejja, iktar ma jkella kallijiet. Għalli tajjeb, għalli jinżel. Jiġifieri x'kien ifittex nies li huma b'saħħithom u iktar ma jkollok idejk bil-kallijiet. Inżel, inta rajt, koll jien ma ngħaddix. Jiġifieri issa di ma ssibix miktuba di ssiba oralment. Di qali li hu. Ma nemminx li qed jikdeb, ma m'għandi ebda dubju li qed jgħidli l-verità. Għalli dak l-eżami, għalli jara kemm għandek kallijiet fidejk, kemm tiflaħ għax-xogħol jibes. Tajjeb ħafna. Ma nafx x'qed niżvija tajjin. Anzi, propjament jiena nissaħħar nisimgħek, jiġifieri u m'għandix dubju li anki l-udjenza, pjata l-udjenza nies oħrajn li qed jisimgħu vera nissaħħar nisimgħek, apparti li naturalment is-suġġett mhux tafu ma għextu tfisser ruħek b'mod verament sabiħ. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet jew xi kummenti li jixtiequ jgħaddu in-nies li qed isegwu din l-intervista. Janika, saqsini xi ħaġa. Għax nikkomunika miegħek jien. Konsens saqsi xi ħaġa jien. Okay. Għad għandi tsija dal-aħħar qed 96 u qiegħda Queensland. U inti semmejt il-Maltin tal-Eġittu. Issa hi waħda minnhom. Għalkemm titkellem bit-Taljan, bil-Franċiż u bl-Ingliż sew,
il-Malti as-saċ mhuwiex il-forte tagħha xejn, jiġifieri daw naħseb ma nafx jekk kienx il-każ tagħha biss jew forsi li l-Maltin tal-Eġittu as-saċ ma tantx kienu jitkellmu bil-Malti hemmhekk iktar kienu. Le, kienu. Kienu? Ejwa, jiena kuntatt ma' ħabib tiegħi huwa professur tal-lingwa, Jeffrey Hall. Kiteb anke kotba, huwa Malti ta' Portside. I see, Twieled l-Awstralja. Id-nannu telaq minn Kospikwa, minn Borgla, għandu jkun wara li fetaħ il-Kanal tas-Suez. U jitkellem bil-ka, id-dialett tal-Kottonera, u l-lum madux mitkellem, għax in-nies tal-Kottonera tant ġew bombardjati li ħafna minnhom sfaw refuġjati u mbagħad ġew oħrajn. Jitkellem, u il-Malti kienu jitkellmu ħanajdlek għaliex. Għax huma kienu jibżaw li jekk tinqala rawwixta ikollhom jiġu lura Malta. Allura tfal jridu li jkunu jafu bil-Malti. F'każ ta' xi inkwiet jiġu dana. Biss, pereżempju, jieħdu ħafna mit-Taljan, da ħabib tiegħi Jeffrey, pereżempju, ma jgħidx ġirien, jgħid viċinanti. U darba daħħalni ta' qed jagħmel dizzjonarju etimoloġiku. U n-nannu kien jgħidlu pereżempju, bl-Ingliż ngħidu a pain in the butt. Immu jafa garage f'solmu. U għatlu Jeffrey, għatlu jiena qatt ma smajta, għatlu illum jgħidu musmar. Għallim kien jgħidmandu. U meta mar Bormla saqsa xi nies, għallhom qatt smajtu għadi, meta x'kien daħqu, jiġifieri. Allura kellu jiġifieri u innoċentament ma kienx jaf illi daqsxejn vulgari. Tifhem xi ngħidlek. U jien nieħu pjaċir nkellmu, multilingwista, vuol għandu kanva mimlija dizzjonarji, tant huwa lingwista tajjeb, minkejja li twieled l-Awstralja twieled l-Awstralja. Il-gvern ta' East Timor qabdu biex jagħmel il-qafas ta' lingwa nazzjonali għalli jagħmel ta' 10 snin East Timor, għalli hemm xi 10 lingwi u ma nafx kemm il-dialett. U għamel lingwa it-Tetum, il-lingwa nazzjonali, għax kienu għadhom kemm mhux l-indipendenza, imma ġildu mhux insomma l-Indonesja kienet dana. U meta li tkellem miegħu jiża kliem, intervistajt l-ommu iktar titkellem bil-Franċiż, però il-Malti tagħha huwa l-Malti ta' Kottonera, ta' Kospikwa. L-lum naħseb miet. Il-ka huwa qawwi ħafna, il-ka, flok ngħidu qalbi, qed ngħid kalbi. Għandha jiġifieri u anke l-Isla wkoll jużaw il-ka. Imma Parentesi żgħira, Jeffrey Hall huwa l-awtur ta' ktieb importanti ħafna fuq l-istorja tal-Malti, jismu The Multi-Language Question, dwar il-kwistjoni tal-lingwa f'Malta. Hemm xi kummenti jew mistoqsijiet oħrajn? Nixtieq insaqsi kurżità lil Mark. Skużawni l-kamera ma taħdimx Wilfred mhux jagħtaw sottomuża tiegħu. L-għonet vera ħad gost nismaħħa din il-taħdita u għed ġeddid li memori, dawk li tri, il-blu. Għanti nanna konna nirċivu dawk li tri tal-airmail u meta jibbaċċat mill-Awstralja avveniment, għax nanna kella ħuta kienu marrużar metta 16 sena. Però mbagħad jienu nisma' l-intervista ħafna minn nies irrealizzajt li daw tal-ewwel litterati. Kemm kienet faċli jew diffiċli biex il-familja tagħhom hawn Malta kienet tkun taf baħbarhom.
Diffiċli kienet, diffiċli. Mu kemm kienu jdumu ma jisimgħu b'xi aħbar għax xifhem ta' żgħira ta' tifla niftakarhom it-tsir kienu jafu jikdbu, però xi ħadd li ma jafx jikteb dejjem isaqsu għat-Tiju Mikiel, Tiju Ġusepp. Ħafna minnhom anke l-mara tagħhom kif kienet tikkomunika miegħu dan il-raġel. Le, batew. Għanajlek, qed tiġini f'moħħi intervista li għamilt. Wieħed ma kienx jaf jikteb u jaqra u rrid jibgħat ittra, però iktar mill-ittra jibgħat money order, jibgħat il-flus, jibgħat 10 liri, dak iż-żmien 10 liri, 20 lira. Allura ntaqa' ma' wieħed li kien jaf l-iskola. Għallu għamilli pjaċir. Għallu għandi 40 envelope. Kull ma rridek tagħmel, iktib li l-isem u l-indirizz tal-familja tiegħi Malta għal 40 darba. Għalla nħallsek, mhux b'xejn, għalla nħallsek. U dana kitiblu fuq l-envelope u da isu kull 3 xhur kien jitfa' 10 liri, laqas tant kien jikteb ta'. Jiġifieri, imma Malta jekk jirċievu 10 liri jgħidu t-tifel għadu ħaj. It-tifel qed jaħdem mhux qiegħed, qed tifhem? U kienu jimxu iktar fuq fiduċja da għax diffiċli jew biex isib barrani jimxu fuq trust l-iktar. Kien hemm persentaġġ żgħir ta' li kienu magħruf ftit tal-iskola, anke għamlu skola primarja. U mbagħad daw kienu isu mfittxija, jiġifieri jekk hemm 10 ma jafux jikbu jaqraw u forsi hemm wieħed jinserta jkun l-spokesperson jew l-interpretu. U dan hekk għamel, għallu iktib li l-isem u l-indirizz għal 40 darba fuq dan l-envelope. U kull 3 xhur kien jibgħat il-flus u għalih kien jgħid jafu li jien għadni ħaj, jafu li qed naħdem u li da kienet qed tieħ ġewwa. Però x'eta jagħmel hekk ma jafx jikteb kif ma jiena naf wieħed unbelievable di ta'. Waħda twildet l-Awstralja, għad li nannu kien ġi Sydney. Għad li konna familja ta' 4, dejjem kien jibgħat il-flus. Daqqa waħda waqaf. U il-mara ħasbet ħażin. Għaliex ma baqax jibqa' il-flus, sab xi mara oħra. Insomma, għattila tini l-isem u l-indirizz. Għandi passport database, tatni d-dettalji, sibtu, għatli yes, għatli dafu. Umbati di kienet imwilda umma kienet avokata, bulli kienet taf skola, għamlet riċerka u sabet li kien ġara kien dan. Da marat, spiċċa ġo sptar Grenville, fejn m'hemmx Maltin. Bl-Ingliż ma tantx kien jaf, jikteb u jaqra ma kienx jaf. Miet, u ma setax jibgħat jgħidilhom Malta jew xi ħadd jibgħat jgħidilhom illi miet. U baqgħu xi 50 sena. U mbagħad di ġabet il-hospital discharge papers, kien miet b'xi marda rari tad-dem, sabet il-qabar kien mitfun as a pauper, volli qabar mitluq, da irranġatu, imma li rrid ngħidlek jiena għax ma kienx jaf jikteb u jaqra, kif qed tgħid inti Janika, bata ħafna, kien ikollu jew iħallas sib il xi ħadd. Ġieli kien hawn ftit qassisin kienu jgħinu ħafna wkoll tal-bidu, jekk jinserta għax ma kienx hawn kwantità laqqas. Forsi jikbulhom xi jittra, jew jaqraw ilhom jekk ma jafux jaqraw. Kienet diffiċli imma. U damu 50 sena ma jtiru jafu? U baqgħu dejjem dak is-suspett ħażin illi dana sab mal-oħra u ma baqax jibgħat flus iktar.
U tajċ kem straħet, għax għedilom li dana kien każ ġenwin, illi dana miet iżolat ġo sptar u ma setax jikkomunika. Ma kienx hemm Maltin. Ġifieri laqas jekk ifittxu l-isptar, orrajt kienu Awstraljani, ma jekk ifittxu l-papers ta' da xi dak iż-żmien, la mit, dak iż-żmien l-isptarijiet ta' qastant kienu bħallum ta' ġifieri, ma kienx hemm l-accountability. Dan għand nitkellem jiena fi tletinijiet u hekk ġifieri u tkun emigrant pereżempju, bħal meta jmut wieħed Afrikan Malta u se joqgħdu jibgħatu jgħidulhom għalmin kapaċi la jafu fej. Tifhim ngħidlek hu. Allora yes, issa l-ittri kienu jdumu 3 xhur dak iż-żmien, letter kienu jibgħatu. Żgur, niftakara tajt in-nanna jiena biex tirċievi jittra minn għand Jiena kien hemm wieħed Makej, ġew Makej kien hemm 10, kollha jisimhom Joe Vella. Kollha kienu jisimhom Joe Vella. Meta kien jibgħat, da ma kinux jaslu, u biddel kun jomu u għamlu brief. Da meta kien jibgħat il-flus Malta, kien hemm xi ħadd tal-posta. U kif jaretta mill-Awstralja jiftaħ u jieħu l-flus. Għax issib il-ħażin kollu. Flus ma kinux jaslu. U bat Volderi kien hemm is-sabiħ huwa illi oralment ksibt informazzjoni illi ma kontx insiba bil-miktub. Għamil dak is-sabiħ jiġifieri. Mhux qed ngħid illi waħedha biżżejjed ta' jiena ngħid illi l-istorja dokumentata u l-istorja orali irdu jimxu pari passu, jimxu flimkien. U l-prodott joħroġ aħjar. Però l-oral history minn dak li qaluli u tiskanta anke minn għandu d-dimensja. Intervistajt persuna kellha bidu ta' dimensja. Long term memory, l-antik, perfett. U jiena fuq l-antik għalt, ma tantx għalt fuq il-reċenti. Ma tiftakarx fejn marret il-bieraħ jew xkielet jew dak. Imma l-antik baqgħet tiftakru avolja kien hemm id-dimensja. U darba tabib qal il-moħħ isu baxla. L-ewwel ma tmur il-qoxra ta' fuq. Imma l-qoxra ta' ġewwa dik l-aħħar li tmur. Il-long term memory baqgħet hemm. Jiġifieri u insomma. Interessanti tal-laqmijiet, tal-kunjomijiet. Meta kont il-bank, kont għamilt minn il-foreign exchange, u fil-sarf kan jiġu xmata Maltin Awstraljani. U fl-aħħar bdejt ngħidulhom it's not important tispelli u li għax min Mary Zemit għandek żammit. Imma darba ġi wieħed u ma stajx nifhmu kataġar. Għat li important. Kutajjar, imma kutajjar ma ġbitux, tatax kemm ħares li blikraħ. Il-laqmijiet għadhom importanti u anka tfal jekk tkun taf il-laqam huma l-ewwel ħaġa li jgħidulek, pereżempju, ta' min jgħidulek dik l-importanti. Il-laqam huwa ċavetta. Illa lix pereżempju wieħed Makej għalli konna 3 Paolo Camilleri. Għalli meta kienu jaslu xi jittra minn Malta kien imur il-posta u tal-posta kien jgħidlu luk these are all Paul Camilleri għalli piktu għana u kien ġiġbotiju. Issa u kien Paolo Camilleri tal-aħmar. Issa kien titmur Makej u tgħidilhom il-Paolo Camilleri tal-aħmar ta' fuq jgħidulek iva. Jekk tgħidilhom pereżempju Paolo Camilleri. Jgħidulek ta' min jgħidulu, ta' min huma, jiġifieri. Issa l-laqmijiet interessanti wkoll Adrian li pereżempju ġieli jkun hemm laqam Malta u l-Awstralja jinħoloq laqam ieħor. Pereżempju ġo Makej hemm familja bikrija
ġew fl-1911. Indri vella mill-Mosta, għax 80% tal-Maltin ta' Mejju huma mill-Mosta. Anyway, dana Malta jisibu tas-Serafin. Vella tas-Serafin. Però jekk inti tmur ħabana, tistaqsi għal Indri il-Kaiser. Dana kellu mustaċċi. Għall-Imperator Kaiser tal-ewwel gwerra. U għalaw l-laqam ġdid dwar-l-Awstralja. U ma kien jisibuh vella tal-Kaiser. Imma Malta vella tas-Serafin. Jiġifieri ma nafx hiex out of order, imma il-laqam li hija parti ħaġa orali, meta konna kont fuq il-bass u kien hemm tnejn qed jitkellmu u qed tgħid have you heard that Trilli is engaged to tal-Gabodir? Jiġifieri di twildet Makej ta' Trilli got engaged to tal-Gabodir. Il-laqam jafuhom. M'għandekx il-laqam id-dum biex tasal. Għax tissiex li kun jomijiet forsi għandna 40-50 u kollha jirrepetu ruħhom Borċ, Galja, Charlie Borċ, min jaf kemm hawn Charlie Borċ, Impressjonanti dal-laqmijiet, kemm għadhom saħħithom. Għadhom b'saħħithom, iva, għadhom b'saħħithom. Mark, Janika li hija insomma il-moħħ, ir-ruħ u d-dirajn ta' dal-proġett u li ma tistax sfortunatament titkellem minħabba qiegħda bħalissa, bagħtet mistoqsija u saqsietek jekk hemm xi tradizzjonijiet orali li taf bihom, espressjonijiet jew taqbiliet marbutin mas-saħħa jew mad-tbejjid tal-ħażen. Jekk iltqajtx ma ma xi espressjonijiet jew tradizzjonijiet orali jew taqbiliet marbutin mas-saħħa jew mad-tbejjid tal-ħażen. Ġieli smajt pereżempju b'familji Maltin jew b'nies Maltin li jbaħħru jew li fid-dar jew li jagħmlu lajn jew. Naħseb l-Awstralja probabbli tbaħħir probabbli inqatat ma nafx espressjonijiet forsi hemm min għadu jemmen blajn, imma ma nafx b'espressjonijiet ta' saħħa. Janika tistaqsi għax dan huwa il-qasam ta' speċjalizzazzjoni tagħha wieħed mill-oqsma li ħadmet ħafna fuq u għalhekk tistaqsi. Mistoqsija tajba. M'iniex konxju ta' bil-fors li xi ftit hemm għaliex l-emigrant ġab miegħu l-użanzi ta' Malta u ġifieri forsi hemm frażijiet ta' saħħa u hekk imma jew ta' protezzjoni mis-saħħa speċi. Jiena noqgħod il-Kanada parti mis-sena u l-immigranti Taljani hemmhekk nagħmlu studju dwar il-Malokjo qed ngħidu. Il-Malokjo, niftakar darba kien hemm lecture. Peress jiena volontier il-Mużew tal-Immigrazzjoni, Halifax, Nova Scotia. Meta nkun hemm. U darba kienu għamlu lecture eżatt fuq fuq il-Malokjo u it-Taljani ġifieri midħla ta' dawn l-affarijiet sew milli niftakar. Malta għandna ftit ukoll ta' mill-lajn. Il-Lutzu pereżempju għandu dik il-lajn fuq u jużaw pereżempju ma tmux tisħetni jew hekk imma insomma ma nafx li pereżempju tarbija jekk tfaħħara u kemm hi sabiħa u da. Forsi xi ġenituri jibżaw li s-sakketa u mbagħad l-għada timrat. Alla l-aħjar ma tgħid xejn. Imma jew dejjem iżid tal-Iberika jew
Jew Ek kejva, ek għall-Iberika, all right, imma per eżempju, ma nafx, tista forsi tibat li x'espressjonijiet u nara niftakar xi forsi nsaqsi. Okay. Però issa x-xjuħ naqsu ħafna ta' qed imutu il-komunità tagħna qed tonqos l-emigrant li ġie fil-ħamsinijiet illum qiegħed kważi għandhom għad-disanijiet ta' ġifieri. Għazzija tiegħi kien ġiet fil-50, it-tija ta' rispetti fil-50 ġew. Inti tgħix il-Kanada allura? Ngħix il-Kanada, però issa peress li rtirat inqatta żmien hawn Malta wkoll bħalissa Malta qiegħed. Nibatlek il-magaġin ta' Dan Brock tiċċivih. Ibat li email. Joħroġ magaġin fuq il-Kanada u fatti qed niġbru il-Maltin kollha li marru l-Kanada minn l-1815 fuq il-passenger disembarkation cards, electoral rolls, census, u qed nagħmlu database tal-Maltin kollha up to 1957 għax imbagħad tidħol il-Privacy Act. Eżatt. Il-Kanada l-istess, il-rekord irid ikun xi 65 years biex joħroġ. L-istess hemmhekk. But it's in the public domain u bad tkun tista'. Imma għandi Maltin ġifieri l-ewwel wieħed kien Xikluna taf bih ta' St. Catherine's. Right, yes. Kien mill-Isla. Dak ġifieri kien l-ewwel. Imma mbagħad il-Maltin tal-Kanada il-peak kien 1913, kienu marru mijiet, 1913, u mbagħad 1920 wara s-7 Ġunju. Fil-fatt fil-1913 li hija s-sena li twilet il-papa tiegħi, kien emigrazziju tiegħu, hu l-mama tiegħu, u l-kunjom kien Mikallef imma hemmhekk sar Mikali. Mbagħad. Mikali. U għalkemm sibt xi nies li jiġu minna, hemmhekk għadni ma rnexxilix niltaqa' magħhom għata huma Ontario qegħdin dawk li baqgħu issa insomma. U mbagħad kien iżewweġ waħda Irlandiża hemmhekk. Nista' nfittixlek den joqgħod London, Toronto. Hemm għandu ħafna kuntatti. He's an academic historian. U naħdmu ħafna flimkien. U joħroġ newsletter. Nibat l-email, u nibat lek... Fejn nsiba l-email tijak? Adrian itijilek. Mela, tista' li Daniel. Adrian, jina bat lek friend request fuq Facebook. Okay. Mela nikkomunikaw hekk. Jiena ħantijulek online. Caruana Mark, kelma waħda. Zon. Okay. Jiena meta kon Malta, Adrian. Kullu nadilom Caruana, C-A-R-U-A-N-A, għax l-Awstraljani ma jafux. Derda uħet minna għalli, għallu xuħsib nujil, għalli banaf nispellija. Caruana Mark, kelma wahda. Yes. @optusnet, O-P-T, U-S-N-E-T, optusnet.com.au. Okay, Australia. Ejju għall-Awstralja. Okay, Caruana Mark @optusnet.com.au. Inti Halifax toqgħod? Yes, Halifax. Kont ġejt jiena Halifax, kien hemm diversi Maltin oħra. Konna ltqajna f'dak il-mużew li hemm il-Halifax stess. Fejn jiġbru il-tarif dwar il-Maltin. Ġejt Halifax. Ma nafx qatt ma ltqajt miegħek, ma kien hemm il-konslu x'kien kun jomu? Sherry? Kien hemm konslu. Sorry? Raymond Sherry? Le, il-konslu li kien il-Kanada dak iż-żmien. Ta' Halifax qed ngħid. Il-konslu Atlantic Canada. Puljesevic bil-ħaq, Puljesevic. Dak iż-żmien dak kien hemm. Kon ġejt il-mużew. Il-mużew iva u ħatejx kemm ħattarif minn hemmhekk. Hemmhekk nagħmel xogħol volontarju jien. Guided tour Kun jomok inti? Daniel? Daniel Borg.
Però jekk ma nsertajx il-ġurnata li kont hemm jiena u jiena darba Jiena ngħid ta' ilu naħseb li 20 sena ta' li ġejt. ilu ħafna. Ġifieri xi 20 sena. Meta bdejt nagħmel il-programmi dwar il-Maltin li jgħixu l-Kanada. Għax jiena kont nemmen li l-Maltin mhux l-Awstralja biss qegħdin, mhux veru. Vera, Allura bdejt nagħmel kienu jsiru programmi fuq il-Maltin tal-Awstralja u bdejt nagħmel programmi mill-Kanada, imma mbagħad komplejt mill-Amerika, mill-Brażil u semmi li trid. Inti trid toqgħod. Sorry? Inti toqgħod Malta? Mela, jien Malta. Mela. Inħal ormi. Qed nara ormijien, qed nara. Qed tissemmi l-Brażil, jiena ntqajt ma' każ vera interessanti hawnhekk. Huwa Ludi, missieru kien Ludi minn Għawdex u ommu kienet Ludija, in-nanniet. Kienu Ludi minn Għawdex u Ludija mill-Mellieħa. Narelli. U żewġu u emigraw lejn il-Brażil. Il-Brażil ma baqgħux u mbagħad marru Paragwaj. Marru l-Paragwaj? Hemmhekk twilet missieru jiġifieri u llum il-ġurnata tifel ta' da li twilet il-Paragwaj, ġifiri nannuħ li kien għawċi, jgħix Malta u ovvjament ġab il-familja. il-ċittadinanza Maltija. Jgħix il-rabat, interessanti. Ma tantx tisma' bihom dal-każijiet. Għax ħan kif ngħidu l-Maltin jinsabu kullimkien madwar id-dinja. Vera. Las Vegas ukoll konna morna, kont mort u l-istess. Mix infitriq u għarfuna, qed jgħidulna hello, nara Maltin daw. Ġifieri illum qiegħed Malta dan il-persuna, De Marco kun jomu, kombinazzjoni. Kien jgħix hemmhekk. Mela, sinjuri, se kolli waqqafkom, ġifieri sfortunatament għaliex issa għandna satej u naħseb li jekk indumu iżjed. Aw sajrin. Kif tistgħu tobsru jekk Mark ikollu ġurnata, jagħmel ġurnata jitkellem u jgħidilna affarijiet interessanti ma nixxi ngħidu għaliex għamel xogħol kbir fuq tant oqsma li għandhom xaqsmu mal-immigrazzjoni Maltija. Jiena l-aħħar ħaġa biex nagħlqu xtaqt ngħid żewġ affarijiet. U waħda minnhom xtaqt nitlob lil Mark jgħidha, speċi Mark aħna nħejju għal din it-taħdita bat li l-iktar statistika riċenti tal-Maltin fl-Awstralja u xtaqtu forsi jippreżenta jisu bħala eluq anke għal min ikun qed isegwi dan ir-recording. U fl-istess ħin xtaqt ngħidlu illi ħadd pjaċir ħafna Mark nisimek titkellem dwar il-metodu tal-intervistar. U naħseb li tkun idea tajba kieku jkollok l-opportunità, Mark, illi titkellem dwar dan il-metodu li huwa ftit differenti minn dak li hemm miktub fil-ktieb li semmejt tal-1993, speċi inti qed mill-ewwel illi il-metodu, għalmenu jiena fimt li qed tgħid li l-metodu li hemm fil-ktieb ta' 93 ma' Barrior iktar jirrifletti l-ideat biex ngħidlek akademiċi ta' Barrior, fil-waqt li l-avviċinament tiegħek, il-metodu tiegħek huwa ftit iktar ibbażat fuq il-moment u fuq ir-rispett lejn jew fuq il-ftuħ ta' min qed jintervista għal min qed jiġi intervistat. Insomma, dak l-ewwel punt li rrid nagħmel u forsi tagħlaq inti billi tgħidilna ftit dwar l-istatistika tal-Maltin jew dawk ta' nisa Maltin fl-Awstralja llum. M'għandix qudiemi dik li għatlek, però fil-qosor l-Awstralja hemm iktar Maltin Melbourne milli hemm Sydney. Tajjeb. Il-bidu kien Queensland, mbagħad biż-żmien marru Sydney, Melbourne, però illum hemm moviment, per eżempju, ta' ċaqliq. Illi l-komunità qed tixjieħ hemm ħafna qed imorru postijiet biex jirtiraw bħal Gold Coast, Sunshine Coast,
li hemm iktar kważi milli hemm Makej. U l-Maltin ta' Makej ħarġu l-barra. Jiġifieri m'għadix. U l-istess il-Maltin ta' Wulu Mulu illum spiċċa żviluppa dana bħal jiem ta' Slima. In-nannu kien xtara post bħala villaġġatura. Imma l-lum ta' Slima mhix villaġġatura. Witeline, jiena fil-ħamsinijiet, it-tfija kellha post Witeline. Kienet morem fis-sajf, illum Witeline kiber. U l-istess l-Awstralja, il-Maltin qegħdin imorru, qegħdin jitbedu mill-qalba ta' Sydney u joħorġu l-barra, anke fil-country areas, issib tfal tal-Maltin, u qed jagħmlu xogħol illi Malta laqqas biss jeżisti. Per eżempju, cherry farming, per eżempju, emu farming, qed jagħmlu mushroom growing, per eżempju, diħlin f'ħafna illum it-tieni ġenerazzjoni dawk li twildu l-Awstralja aktarx ma marrux l-università jew aktarx li spiċċaw nies tas-sena tradespeople, plumbers, electricians, truck drivers, jixtru farm. It-tielet ġenerazzjoni, jiġifieri dawk li twildu l-Awstralja minn ommu missier imwilden l-Awstralja, dawk illum qegħdin imorru l-università, ix-xena, il-landscape qiegħed jinbidel. Jiġifieri però il-Maltin għandhom home ownership kbira ħafna, ikbar minn ta' Malta. Għandhom kważi viċin id-9% għandhom id-dar tagħhom. L-ikbar sodisfazzjon tal-emigrant huwa jien ngħid għalija meta ħallast il-mortgage ħallast id-dar. L-akbar ħaġa li stajt nagħmlu biex qed ma kontx qed iħallas kera, imma m'iniex marbut, id-dar hija tiegħi. U ħafna minnhom kollhom farm, issa min kellu farm Pendle Hill, illum aqqas fadal waħda, illum kollu residential. Alla qed imorru Hawkesbury, qed imorru l-bot. Jiġifieri il-komunità qed tiċċaqlaq ukoll. Bħalma Malta pereżempju jiena pereżempju tal-Ibraċċ u Tswieqi, jiena nafu San Ġiljan bir-raba'. Imma llum mhux bir-raba' hu, jiġifieri u l-Klin, għax qatt ma smajt bih l-Klin jien, li huwa biċċa minn Birkirkara, biċċa minn Ħalli, jiġifieri rridu niftaqgħu u naħseb il-Kanada l-istess. L-ewwel Maltin marru pereżempju Vancouver, però ma tantx baqgħu hemm. U mbagħad it-tieni lot mar Winnipeg. U mbagħad minn Winnipeg illum Toronto l-ikbar. Jiġifieri mbagħad illum anke n-nies ta' Toronto, pereżempju il-Junction fejn kienu ħafna Maltin. Illum intervistajt persuna mill-Kanada, għat li l-lum ħeġna l-barra aħna, għax id-djar ikunu irħas, qed tifhem, u allura hemm moviment siket ta' silenzjuż ta' ċaqliq. Però n-numru qiegħed jonqos. L-emigrazzjoni ilha wifqa 30-35 sena. Jiġifieri illum għandna tfal illi jidentifikaw b'xi mod li għandhom dem Malti, però prinċipalment huma Awstraljani. U hekk għandu jkun. Però jien pereżempju nhar ta' Sibt nagħllem il-Malti Horsley Park fejn il-Maltin. Taf x'inhi l-ikbar problema li għandi, Adrian? Dawn it-tfal li twildu l-Awstralja talmu l-lingwa mill-ġenituri. U jitkellmu d-dialett. U jien qed nagħllimhom Malti standard. Qed tifhem? Qed nagħllimhom Malti standard. Issa jiena iddeċidejt, qedtilhom listen, tikkonfondu xejn. Jekk inti taf Killix, għid Killix. Għax biex il-moħħ jagħmel translation għal kollox, they go blank. Allora ngħidilhom propjament il-kelma standard hija kollox. Imma jekk inti tgħid sidda flok sodda, ħalliha kif inhi għax Malta se tiftiem. Għatru meta tmorru Malta, aktar ikellmu bl-Ingliż anyway. Għax jarawk qed bagħti bil-Malti.
Imma l-ikbar problema hija li tgħallmuh mill-ġenituri u mhux bis-soċjetà. Għax Malta titgħallemha mis-soċjetà. Is-soċjetà mhijiex Maltija. Għalhekk hekk huma il-ġenituri jitkellmu id-dialett. Dak biss jafu. U m'hemm xejn ħażin hemm id-dialett wara kollox. Hija deċiżjoni waħda mid-dialetti saret lingwa uffiċjali. Fil-fatt case in point, Stejjer issa li jkollma Malti-Awstraljan Witilajn li tgħallem il-Malti minn nanna u minn ommu u jitkellem hekk. U fil-fatt storja ma tantx sabiħa miskin għaliex il-mama tiegħu kienet dik il-Maltija li mietet Bali fl-isplużjoni terroristika. U joqgħod hawn. Allora l-lingwa Maltija fl-Awstralja hija biċċa mhux kulħadd jitkellem id-dialett, imma ħafna jitkellmu d-dialett. Għada qawwi. Naturalment aħna bħala Dipartiment tal-Malti l-Università jinteressana immensament id-dialett. Il-kollega tiegħi Dr. Michael Spanjol li huwa l-kap ta' dipartimentu li kien magħna l-ħafna mill-laqgħa kemm kellu jmur għal laqgħa oħra li issa ħanidħol fiha kif nispiċċaw hawnhekk. Aħna huwa speċjalizzat ferm iżjed fuq id-dialett u naf li għandu kuntatt anki ma' uħud. Għax hawnhekk Adrian, id-dialett ma jistħux jitkellmuh. Għala Malta meta jmorru l-high school, is-sekondarja, jibdew jistħu u jitalmu l-Malti standard. Mentri hawnhekk m'hemmx mistħija, mhumiex konxi għalihom dik il-lingwa li jitkellmu Malta mill-ġenituri tal-muha mhux bis-soċjetà. Din hija r-realtà. Xi trid tagħmel? I mean, anyway. Anyway. U għalina li qegħdin Malta, naturalment huwa din hija riżorsa importanti li rridu nkomplu naraw kif nkomplu nistudjaw insomma din il-lingwa li hemm l-Awstralja wkoll, lingwa Maltija u l-varjanti insomma dialettali li jeżistu fl-Awstralja wkoll. U fil-Kanada u postijiet oħrajn. U l-Kanada l-istess m'hemmx. Naturalment. L-Amerika. Mela, biex nagħlqu nixtieq nirringrazzja verament minn qalbi ta' din it-taħdita mill-isbaħ lilek, Mark. Grazzi tal-ħidja, grazzi tal-preparazzjoni kollha li għamilna, tal-idea differenti li ddiskutejna sakemm wasalna għal dan il-format li għażilna llum. Naturalment, grazzi fuq kollox tax-xogħol imprezzabbli li lilek tagħmel għal dawn l-aħħar 40 sena u fuqhom fuq qasam illi kieku ma ħdimx fih inti naħseb illi konna nitilfu patrimonju kbir ħafna għal dejjem kif qed kemm il-darba inti. U nittama li jkollna l-opportunità illi narġgħu nagħmlu xi ħaġa pubblika flimkien u mhux biss naħdmu individwalment miegħek. Nixtieq nirringrazzja wkoll lin-nies illi jaħdmu f'dan il-proġett ta' tradizzjoni orali, sa wasalna fl-aħħar tal-5 sena ta' dal-proġett. Rita Saliba, Michael De Guara, Daniel Bezzina, Giusi Gatt, u l-kollegi tiegħi Michael Spanjol u Manuel Mifsud. Grazzi tal-ħidma kbira li qed jagħmlu f'dan il-proġett, speċjalment naturalment Janika Xkembri Fava li hija l-qalb insomma ta' dal-proġett u l-moħħ. Nirringrazzja wkoll il-fondi ta' riċerka tal-Università tagħna, tal-Università ta' Malta u l-kotba Maltin li għajnuna u nittama li uħut minnkom jerġgħu jkunu magħna għat-taħdita li jmiss dis-sena nagħmlu kollox fuq Zoom u nittama u naturalment u bat intelaw ukoll ir-recordings jiġifieri min ma jkunx jista' jara il-taħdita dak il-ħin ikun jista' jara mbagħad wara. Nirringrazzjakom, grazzi tal-intervent tiegħek ukoll Sur Guido, grazzi lil Mark u grazzi lil kull min ta' Semu, Daniel, Doris illum u nittama li narġgħu niltaqgħu m'għandhomux. Grazzi mill-qalb. L-aħħar mistoqsija. Lord Rofnik, is it? Iva,
Nudrof edha, rajta. Issa qed narsek. Kif inti? Rajta. Thank you. Yes. L-odrofni faħħal il-birk kara and you won't have good books. Yes. Okay, thank you. Nice meeting you. Grazie. Okay, Yes. bye. Grazie, eh? See you, Guido. See you. Bye. Bye.